L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Inselmilkom. Illum il-Ħadd 10 ta' Awwissu nilqakom għal quddiesa ta' 19 il-Ħadd ta' żmien ta' matul is-sena mill-Kappella tal-Madonna tal-Fidwa ġewwa Selmun. Din il-kappella nbniet fis-snin 80 flok il-kappella li kien hemm fil-Palazz ta' Selmun u hija ddedikata lill-Madonna tal-Fidwa li nistgħu naraw fit-titular inpitter minn Antoine de Favray. Dan juri lin-nobbli benefattriċi Caterina de Vitale arkub teha quddiem il-Madonna tippreżenta l-pjanta tal-Palazz ta' Selmun. Din il-mara riedet li d-dħul kollu mill-artijiet tagħha jingħata lis-Soċjetà tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Din is-soċjetà kienet waqfet biex bil-flus li tiġbor tkun tista' tifdi lill-ilsiera fosthom dawk Maltin li kienu spiċċaw f'idejn it-Torok Ottomani. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Cicluna flimkien ma' Dun Juan Gallia. L-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. It-titular ta' din il-kappella ta' Selmun huwa titular partikolari. Sitna Marija li tinterċedi għal ħelsien tal-iskjavi. Kien titular importanti fi żmien il-Kavallieri meta il-kursari kienu jaħbtu għaxtur fi xtut tagħna u jkunu jsibu joħduh skjav. Uħud minnhom minn dawn irritornaw għax inħelsu billi kienu jitħallsu sommon kbar ta' flus. Mhux kulħadd kellu l-istess xorti. Illum għandna skjavitujiet differenti. Ħsieb tiegħi jmur fiż-żgħażagħ tagħna li huma skjavi ta' droga pereżempju. U hemm bżonn nitolbu lill-Madonna biex teħlishom minn dan il-jasar. Hemm il-jasar ukoll ta' min ħajtu iqattaħħa iġemma l-flus. Jew inkella jonfoq il-flus ta' ħaddieħor ukoll. Dan ukoll huwa jasar. U aħna b'xi mod fid-djufija tagħna il-koll kemm aħna nafu nkunu mjasrin. Nitolbu l-interċessjoni ta' Marija biex il-mulej bil-qawwa tiegħu jeħlisna minn kull xkiel, minn kull katina, minn kull jasar. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Jaħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-ard lill-bnedmin ta' ġida tajba.
infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġir, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina, inti tneħħid nubit tad-dinja il-qattal tagħna, inti qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna namlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-Ispiritu tal-ulied adottivi tiegħek biex jistoqilna niksbu l-wirt li jintwetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktib tal-Erf. Dak il-lejl kien imħabbar minn qabel lill-missirijietna ħalli jkollhom biex jifirħu u jserħu moħħhom għal kollox mill-ħalfiet li fihom kienu emnu. Il-poplu tiegħek stenna l-ħelsien tal-ġusti u l-qerda tal-edewwa tagħhom, għax bħalma inti ikkastigajt l-edewwa tagħna hekk sejjaħ lilna miegħek u sebbaħna. U l-ulied twajba tal-ġusti offrew sagrifiċċju bil-moħbi, waqt li l-koll qalb waħda għadu għal-liġi ta' Alla biex il-qaddisin jaqsmu xorta bejnietom, sew barka u kemm u sew tiġrib. U għalhekk sa minn dak iż-żmien bdew jgħannu t-tifħir tal-missirijiet. Il-kelma tal-mulej. Imbirek il-poplu lil mulej għażel bwirtu flimkien. Għannu bil-ferħ ġusti lil-mulej, lin-nies sewwa tixraq il-foħrija. Imbirek il-ġens lil-mulej u Alla tagħna, il-poplu li għażel bwirtu. Flimkien, poplu lil-mulej għażel bwirtu. Araw, għajnejn il-mulej fuq dak li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tjieba tiegħu, biex jħelsilhom mill-mewt ħajjithom u jħallihom jgħixu fi żmien il-ġuħ. Flimkien. Il-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għal-mulej u lajnuna u it-tarka tagħna. Ħatkun it-tjieba tiegħek fuqna mulej kif fiki it-tama tagħna. Flimkien. Imbirek il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Qari mill-ittra lil-Lud. Ħuti. Il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma jidrux. Ix-xjuħ tal-imoddi oġbu lill-Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġelet lill-Abram jobdi għas-sejħa ta' Alla. Meta dan qallu biex imur fart li kien se jagħtih wirt. U talaq bla ma kien jaf fejn sejjer. Kienet il-fidi li ġelitu jammar fl-art imwieda, qisu qarib f'art barranija, u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Eżak u Ġakob, li kienu werrieta miegħu tal-istess wieda. Għax hu kien ħares il-qudiem lejn il-belt mibnija fis-sod, li l-imgħallem u l-bennej tagħha huwa Alla. Kienet ukoll il-fidi li biha Sara seta' tissir għalkemm kienet imdaħla fi żmien għax hija għarfet li ta' kelmtu huwa dak li kien għamilha l-wieda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed u dan kważi mejjed twildu ulied bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema
u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħod. Kollha bil-fidi mietu dawn in-nies kienu għadhom ma ħadux dak li kien imwiet, iżda huma rawh mill-bogħod u selmulu waqt li jarfu li huma kienu barranin u orba fuq l-art. Ta' bil-ħaq, dawk li jitkellmu b'dan il-mod juru ċar li huma qegħdin ifittxu pajjiż għalihom. Li kieku kellhom fil-ħsieb il-pajjiż li minnu kienu ħerġin, kellhom żmien biżżejjed biex setgħu jerġgħu lura fih. Imma issa huma jixtiequ pajjiż ieħor, jiġifieri dak tas-sema. Huwa għalhekk li Alla ma jistmelx jissejjaħ Alla tagħhom għax hu ħejja belt għalihom. Kienet il-fidi li ġielet lil Abram joffri lil Eżak meta Alla ġarbu u lill-ibnu l-waħdieni kien se joffrih sewwa sew dak li kien ħal wediet li lilu Alla kien qal. Min Eżak, int qed ikollok nisel. Huwa fehem li Alla kellu s-seta imqar li jqajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbiha ħadu ta' bil-ħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej. Jiena u it-triq is-sewwa u l-ħajja jgħid il-mulej ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Il-mulej magħkom. Ikompli l-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: le mirħla xkejkna, tibżgħu xejn, għax missierkom ġaqa tagħha li jagħtikom is-saltna. Bijaw ġidkom u għatu karità u għalikom infuskom ħasslu boros li ma jitmermrux, teżor fis-sema fejn ma jiġix nieqes, fejn l-ħalliel ma jersaq u lanqas kamla ma tħassar, għax fejn hemm it-teżor tagħkom hemmhekk tinsab qalbkom ukoll. Żommu ġenbejkom imħażmin u l-imsiebaħ tagħkom mixowla, kunu bħal nies li qed jistennew il-sidhom lura mill-festa tat-tieġ, ħalli meta jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fih. Ħenin dawk il-qaddejja li sidhom meta jiġi jsibhom jisru. Tassew ngħidilkom li jitħażem qiegħdhom fuq il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. Jekk jiġi fit-tieni sara jew jiġi fit-tielet u jsib l-istess, ħenin huma. Kunu għafu dan li jekk sit id-dar kellu jsir jaf x'in għandu jiġi l-ħalliel, ma kien se jħallih jidħollu ġo daru. Kunu intom ukoll imħejjija għax bin il-bniedem fis-sija li ma tobsrux għad jiġi. Mulej qallu Pietru, din il-parabola qiegħed tgħidha lina jew għal kulħadd. U l-mulej wieġbu: min hu mela l-qaddej fidilu għaqli li s-sit id-dar qiegħdu fuq in-nies tad-dar tiegħu biex jagħtihom sehmhom fil-ħin tal-ikel. Ħin dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li qiegħdu fuq ġidu kollu. Imma jekk dak il-qaddej jibqa' jgħid f'qalbu sidi jiddawwar ma jiġi u jaqbad isawwat li riġilu n-nisa tas-servizz tad-dar u jiekol u jagħti għax-xorb u għas-sokor, sid dak il-qaddej jasal fjum meta ma jkunx jistennih. F'sija li fiha jieħdu għall-arrieda u jagħmlu bċejjeġ u jagħtih xortieħ man-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf x'irid li sidu x'irid u madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx dak li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf x'irid sidu jagħmel xi ħaġa li tkun ħaqqa s-swad, dan ftit jissawwad għax jekk tawk ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandek, imma jekk ħallewlek ħafna ħwejjeġ fit taħt idejk, iżjed jippretendu minn għandek. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dobietna.
Hemm kelma moderna, nistgħu ngħidu la kelma li saret tal-moda, imma hija antika ħafna. Ġesu jitkellem fuq dak li llum insejħulu accountability, il-kontabilità. U jitkellem dwar il-fatt li iżjed ma jingħatalek responsabilità, iżjed wieħed se jippretendi kont minn għandek. Jekk tawk ħafna, ifittxu li jieħdu ħafna minn għandek, jekk ħallewlek ħafna ħwejjeġ taħt idejk, iżjed jippretendu minn għandek. Ġesu qed jinsisti fuq is-sens ta' responsabilità. Kelm oħra għal accountability hija proprju ir-responsabilità. Id-doveru l-kapaċità li wieħed jagħti risposta ta' emilu, għax minn hemmhekk ġejja l-kelma responsabilità hija l-kapaċità li inti tagħti tweġiba għal dak li għamilt u taċċetta l-konsegwenzi ta' dak li għamilt. Ġesu jagħtina l-aħbar sabiħa li se jiġi. Imma se jiġi wkoll biex jara kif aħna użajna id-don sabiħ tal-ħin u dak kollu li l-ħajja tlaqqana miegħu. L-ewwel ħaġa li jagħmel huwa li jgħidilna biex ma nibżgħux. Merla ċkejkna la tibżgħu xejn. Missierkom ġaqa tagħha li jagħtikom is-saltna. Ikun hemm kemm ikun hemm min ikiddek, iċ-ċirkostanzi forsi jkunu qiebsa f'ħajtek. Ġesu qed jgħidlek taqtax qalbek. Jiena miegħek, id-destin imħejji għalik huwa sabiħ. Imma jgħidilna wkoll li biex aħna jkollna stennija sabiħa xil-ħajja jew wkoll stennija tal-mulej li ġej. Aħna mhux hekk ngħidu wara l-konsagrazzjoni nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Nistennewk. Aħna poplu fi stennija sabiħa. U Ġesu jitkellem dwar din l-istennija sabiħa ta' nies li għandhom ġembejhom imħasbin u l-imsiba tagħhom mixogħla. Imma qalbhom tistrieħ f'dak li ma jgħaddix. Fejn hemm it-teżor tagħkom, hemm tinsab qalbkom ukoll. Jekk qalbi tistrieħ fuq l-affarijiet li jgħaddu, allura qiegħda tistrieħ fuq xi ħaġa li mhux se tagħtini la ferħ u lanqas paċi. Għax jiena u inti imsejħin għal ħajja ta' dejjem, mhux għal 4 ijiem ta' miżerja. U kultant aħna minn għalina li jekk impoġġu qalbna fil-qlieħ, fil-flus, fir-reba, se nkunu kontenti. Il-koll nafu li l-ebda ammont ta' flus mu se jixtrilek il-kontentizza. U tiskopri li meta inti tinħeles minn dan il-jasar, itgawdi tassew il-ġid li jkollok, il-ftit, il-ħafna. Jalla kulħadd ikollu ħafna, jalla kulħadd ikollu ħafna. Ma jalla aħna nitalmu ma norbtux qalbna mal-ġid li għaddi, imma nindew bih biex namlu l-ġid u nħallu d-dinja aħjar mill-li sibnija. Inħobb ngħidha din li żgħażagħ jien xejdu li xtejdilna fuq il-vokazzjoni tagħna. Jiena mhux importanti x'tagħmel, importanti li t-triq tiegħek tkun dik li jridek tgħaddi minnha l-mulej. Imma t-talba li totta l-kulħadd hija, mulej għatini l-grazzja li d-dinja inħallija aħjar mill-li sibta. Aw min biex jagħmel 4 soldi, id-dinja jarraqa. Mhux iħalli aħjar mill-li saba. Ħabib, żbaljat. Inti m'għandekx ferħ u lilna ħassartilna l-kwalità tal-ħajja tagħna. Min jista' jifhem ħajifhem.
Għaw min għal-4 soldi ma jimpurtax mill-proxmu. La hu kontentu u jagħmel ħajja ta' ħaddieħor miżerja, mhux sew. Dak it-teżor ta' qalbu, imma qalbu allura ħaġa oħra li Ġesu jgħallimna llum hija li aħna msejħin biex fil-ħajja tagħna nkunu ta' servizz għal xulxin. Kulħadd skont il-vokazzjoni tiegħu. Min jaf kemm il-darba smajtuni insemmi l-ġenituri. Jiena ninnota l-ġenituri, kelli l-esperjenza wkoll ta' ħajja fil-familja u kont ninnota il-ġenituri, il-papa ħallina l-mamada magħna, imma tallimt xi tfisser tħobb fis-sagrifiċċju. U għandi ammirazzjoni kbira lejn min irrabbi familja anke llum. Għaw min jgħid li llum fader iżjed diffiċli u nemmina ħafna sfidi. Imma min jgħix il-vokazzjoni tiegħu ixini, xaw min għandu vokazzjoni oħra fis-soċjetà, għandu responsabiltajiet kbar fis-soċjetà. Jekk inti tagħmel ix-xogħol tiegħek, ma tinqedix bix-xogħol tiegħek biex ixxaħħam il-but, jew biex issir sinjur f'tabtiba ta' għajn, għax wara kollox dak x'jiswa biex imbagħad tispiċċa bla ferħ u bla dinjità. Imma importanti li fil-vokazzjoni tagħna kull wieħed skont il-vokazzjoni tiegħu nagħmluha it-tir ta' ħajjitna li nkunu ta' servizz għal xulxin. Pietru, il-kap tal-Apostli, jistaqsih ma dan jgħod għalina dad-diskors. U jiena nixtieq nagħmel ftit autokritika wkoll għalina li aħna leaders fil-Knisja, pereżempju, fil-komunità. X'Pietru qed jitkellem f'isimna Ġesu ma jħallilix lixra. Jgħidlu jiena għedtek biex tieħu ħsieb il-familja tiegħi u nippretendi li tkun ta' servizz għalihom. U jekk niġi u minflok tkun iddivertejt, abbużajt bil-portier tiegħek, trattajt in-nies ħażin, allura se jkollok tagħti kont, ħabib. Imma jekk inti is-servizz li ngħatajt li mhuwiex privileġġ imma għadi, se tagħmlu b'fedeltà tieħu l-premju li jistħolok. Dik hija l-kontabilità, ir-responsabilità. Aħna ħafna drabi ninsew li mogħtija responsabilità għal xulxin, li nieħdu ħsieb xulxin, mhux dejjem faċli. Kun hemm min jgħidlek no thank you, all right. Hemm inti għamilt il-parti tiegħek. Il-mulej ħares lejn l-isforzi li nkunu għamilna, mhux lejn is-suċċessi. Ippruvajt il-mulej daqs li kieku rnexxielek. Għax ħafna drabi l-ħajja tagħna ma tiddependix biss mill-volontà tajba tagħna. Ikun hemm min tixtieq tgħinu imma ma jridekx għal raġunijiet tiegħu. Taqtax qalbek, taħsibx li Alla ma jarafx il-qalb tiegħek u ta' ħadd ieħor. U allura llum din il-kelma li tagħna l-mulej Ġesu ejjew nitolbu biex kulħadd skont ir-responsabilità tiegħu ikollu ħajja sabiħa fl-istennija tal-mulej li ġej u li l-qalb tagħna tistrieħ fejn hemm tassew il-paċi. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħarġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza.
u tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier. Jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-ewwel talba tagħna llum tkun għall-Lusija tiegħu l-Papa llum biex il-mulej jagħtih saħħa, barka, għaqal u paċenzja. Nitolbu. Nitolbu għalina l-isfijiet u s-saċerdoti biex bħala responsabbli u għaddejja tal-komunità qatt ma nabbużaw bil-poter li għandna, imma ħajjitna tkun dejjem ta' servizz. Nitolbu. Nitolbu għal kapijiet il-mixxejja tal-ġnus biex il-mulej irrattab il-qlub jibsa u jagħtina paċi tas-sew. Nitolbu. Nitolbu għal kull min mjassar biex bl-interċessjoni ta' Marija jeħles mill-kull jasal li jorbtu mal-affarijiet li huma fruha u vojta riħ doħħan. Nitolbu. Nitolbu biex kull wieħed waħda minna skont il-vokazzjoni tagħna inħallu d-dinja aħjar milli sibniha. Nitolbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, lopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem u lejl lejn il-Knisja tiegħek u ilqa l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontent fil-ħinna tiegħek li tajda l-grazzja li toffrihomlok. U bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħaj bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawart il-bniedem skont ix-xbieħa tiegħek u għedtu fuq l-leġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewwiet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr,
qasam. Tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' rat-tilħajb, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra d-nubiet. Dan hu misteru tal-fili. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru l-ek mulej l-ħobb tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni. U rrodu l-ek u d-dimek biex nadu. U Spiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti f'isma wieħed li tqaddes ismek tiġi tal-bnatek ikun li titin fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma nafru li minnu ħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għannina tiegħek il-paċi fis-żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slibu naqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għadlina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoħlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek, issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Nirringrazzjakom ħafna tal-li l-qajtuna hawnhekk, nirringrazzjak Monsinjur Don Ġwan tas-servizz li ilek tagħti lil din il-komunità. Nawguralkom mill-qalb il-ġurnata tajba u nitlobkom ukoll isseluli għal-qraba li huwa morda jew indisposti ma setgħux ikunu magħna llum. U nsellem ukoll permezz ta' TVM li dejjem nirringrazzja ħafna l-PBS tal din l-opportunità li jagħtuna nsellem lill-morda, lill-anzjani u anke lill-residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum mill-kappella tal-Madonna tal-Fidwa ġewwa Selmun. Nistednukom sabiex tiftakru li ftit jiem oħra se niċċelebraw il-festa solenni ta' Santa Marija, festa għażiża għalina lkoll. Tajjeb li niċċelebraw dan il-jum sabiħ bis-smieħ tal-quddies. Il-quddiesa ta' nhar Santa Marija se titmexxa mill-Arċisqof, se tkun xandra fuq TVM mill-parroċċa tal-Gudja li tibda fid-9 ta' filgħodu minn flok fid-9. Jew nitolbu sabiex omna Sidna Marija tkompli tħarisna Msija. O Marija, ġili uqur, lilek jixraqlek kull nur. Grazzi tal-li naqattu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb mimli saħħa u barka mill-mulej.